Pajjiżna għandu l-inqas rata ta' inflazzjoni iżda dan mhux biżżejjed biex nifqu naġixxu quddiem l-isfida tal-għoli tal-ħajja riżultat tal-gwerra fl-Ukrajna. Dan sostnih il-Prim Ministru Robert Abela f'indirizz li għamel fil-Parlament it-tlieta filgħaxija waqt stqarrija ministerjali brabta ma' 3 impenji li kellu barra l-pajjiż f'dawn l-aħħar ġimgħat. Il-Prim Ministru tkellem dwar il-laqat li kellu ma' mexxejja Ewropej f'żewġ laqat tal-Kunsill Ewropew u sostna li trid tkun assigurata s-sostenibilità tas-sanzjonijiet li imponiet l-Ewropa. Fil-waqt li reġa' kkundanna l-gwerra, il-Prim Ministru aċċenna li biex nibatu messaġġ m'għandux iħallas prezz iċ-ċittadin. Kien hawn nitkellem fuq l-aspett ekonomiku li saħaq tant fuqu fil-fora Ewropej u saħaq li l-impatti f'Malta huma realtà imma li kieku l-Gvern ma ġixxix fis-setturi tant importanti bħal l-enerġija u l-fuel, ir-realtà kienet tkun tixbaħ dik ta' pajjiżi Ewropej oħra. U hawn niġi għal dak li qed iħasseb lilna kontinwament u m'hemmx dubju lin-nies tagħna wkoll. L-inflazzjoni jew aħjar l-għoli tal-ħajja. Iva, l-ebda pajjiż ma huwa speċjali u ma jintlaqatx mill-effetti negattivi li qiegħda ġġib il-gwerra. Iżda daqstant ieħor irridu nkunu kapaċi li nintervjenu, nassistu u ngħinu lill-popli tagħna kemm nistgħu. U għalhekk li fid-deċiżjonijiet li aħna qed nieħdu ta' kuljum inżommnu f'moħħna dawn l-impatti u dak li lil Malta jolqotha. Għaliex Malta hija wkoll bħal bqija tal-pajjiżi l-oħra parti mid-dinja. Il-fatt li għandna l-inqas rata ta' inflazzjoni fl-Unjoni Ewropea għalija u għall-Gvern xorta mhuwiex biżżejjed biex nieqfu naħsbu u li nibqgħu naġixxu dwar din l-isfida. Fil-Parlament il-Prim Ministru tenna l-pożizzjoni ta' Malta li għamilha ċara għal darb'oħra mal-mexxejja Ewropej dik ta' flessibilità biex noffru spalla bħal ma ġara waqt pandemija. Semmejt għalhekk l-isfida partikolari ta' Malta u għedt li pajjiżi bħalna għandu ikollhom il-flessibilità illi jibqgħu jintervjenu inkluż favur sigurtà tal-provvista tal-gass u bi prezzijiet stabbli u biex jibqgħu kompetittivi mill-lat ekonomiku. F'dan ir-rigward fil-Kunsill Ewropew sħaqna li d-dixxilpina fiskali hija importanti vera iżda rridu nadottaw l-istess stil li ħdimna bih waqt il-pandemija. Li jfisser li jkollna l-flessibilità biex inwiżnu u noffru spalla lin-nies tagħna. B'diskors ta' empatija man-nies anke quddiem il-prezzijiet tal-ikel, il-Prim Ministru appella biex il-ħidma f'suq ħieles tkun dik favur tkabbir ekonomiku b'mod ġust. U n-nies imma qegħdin ġustament isaqsu. Qed isaqsu jekk iż-żidiet li qed nesperjenzaw fil-prezzijiet tal-ikel humiex kollha ġejjin b'effett tal-gwerra jew jekk hemmx min qiegħed jikkapitalizza mis-sitwazzjoni. Jien nemmen illi l-imprendituri u n-negozji Maltin fil-maġġoranza tagħhom, fil-maġġoranza anzi assoluta tagħhom huma nies onesti u biżlin u b'tant sagrifiċċju waqt pandemija baqgħu għaddejjin u qed iħarsu lejn dawn iż-żminijiet li ġejjin b'ottimiżmu għaliex ir-rota qed iddur u dejjem żammejni għaddur. Il-Prim Ministru għamel referenza wkoll għall-laqgħa li kien mistieden għaliha f'Madrid bejn pajjiżi Ewropej u oħrajn minnu ħal-oħra tal-Atlantiku. Hawn saħaq favur il-paċi minn Malta li minkejja ċ-ċokon tagħha għandha leġittimità kbira għaliex hi newtrali bil-Kostituzzjoni. Il-Prim Ministru Robert Abela semma wkoll kif fl-aħħar Kunsill Ewropew il-mexxejja Ewropej qablu li l-Ukrajna u l-Moldova jingħataw status ta' kandidati għas sħubija fl-Unjoni Ewropea taħt ċertu kundizzjonijiet. Fost il-pajjiżi tal-Balkani, il-proċess ta' tkabbir fl-Unjoni Ewropea għandu jingħata spinta fuq kriterji marbuta ma' riformi. Hawn Dr. Abela nnota kif pajjiżna wkoll għadda minn riformi u fadallu iżjed xi biddel. Bidliet tanġibbli li jfissru wkoll tkattir ta' ġid f'pajjiż modern u serju. Tassew, u dan huwa messaġġ li għaddejtu waqt li msemmija laqa illi l-proċess ta' riformi mhux wieħed faċli. Iżda għandna valuri Ewropej li rridu nassiguraw li jiġu mħadna u dan huwa settur fejn ir-realtà turik li tagħmel kemm tagħmel qatt ma tkun wasalt. L-ebda pajjiż fid-dinja ma jista' jgħid li jkun wasal biżżejjed. Aħna forsi nistgħu nitkellmu żjed minn ħadd ieħor fuq hekk għaliex f'dawn l-aħħar sentejn għaddejna minn din l-esperjenza fejn ma waqafna nirriformaw qatt.